minn edizzjoni tal-Valletta Green Festival. Kull sena kienet suċċess, din is-sena investejna iżjed u flok ma se norganizzawha biss din il-pjazza frixxniha ma' żona akbar ġewwa l-Belt. L-infjorata fil-Belt Valletta għal din is-sena għandha t-tema Zero Pollution. Din hija l-viżjoni wkoll ta' dan il-Gvern u tal-Ministeru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli. U permezz tal-partiċipazzjoni tagħna qegħdin inqarbu n-nies eqreb lejn ix-xogħol li qegħdin nagħmlu. Kwart tal-siġar u tal-arbuxelli u pjanti li daħlu ġewwa l-Belt se jibqgħu hemm b'mod permanenti. Kull sena ħanamlu l-istess ħaġa biex bil-mod il-mod inħadru l-Belt Valletta b'mod permanenti matul is-sena kollha.